Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jitkellem man-nies u joħroġ bis-soluzzjonijiet għaliex huwa l-Partit Nazzjonalista li jista' jerġa' jistabilizza il-pajjiż. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif qatta 3 ijiem għawdex jisma' lil-lawċin bin-nies jitkellmu miegħu dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw bħalissa. Inħadd filgħodu Bernard Grech żar il-lokalità ta' Għajn Silem u aktar tard żar il-qalba tar-Rabat. F'kummenti lin Net News Bernard Grech spjega kif mill-laqat li kellu huwa evidenti kemm f'pajjiżna jeħtieġ bidla fejn hawnhekk huwa saħaq li permezz tal-Partit Nazzjonalista il-pajjiż jista' jerġa' jistabilizza ruħu. Kienu 3 ijiem li fihom kienu l-opportunità nkomplu bħala Partit Nazzjonalista niltaqgħu man-nies, nitkellmu imma wkoll naqsmu magħhom u n-nies jaqsmu magħna l-esperjenzi tagħhom x'inhu jinkwithom, x'inhu manka l-ħolm tagħhom, ix-xewqat tagħhom. Tkompli nikkonferma kemm mhux biss il-Partit Nazzjonalista qiegħed qrib in-nies imma kemm in-nies huma ċana li dan il-pajjiż ikollna bidla. Li dan il-pajjiż ikollu tmexxija li jkollu Partit Nazzjonalista illi jerġa' jistabbilizza l dan il-pajjiż. Bernard Grech spjega kif in-nies jinsabu irrabjati għal dak kollu li qed jiġri bħalissa fosthom il-fatt li diversi setturi spiċċaw arkub tihom. Tkellimt ma' nies u jgħidulek din is-sens ta' rabja illi hawn anke fuq ċertu manuvri li qegħdin jinstemmaw fih dan il-Partit Laburista. Jiena mhux se noqgħod ninħela fuq dawn il-manuvri, però rrid ngħid illi Robert Abela jidher ċar illi issa tilef l-awtorità morali mhux biss fil-Partit Laburista dik hija problema tiegħu imma b'mod aktar inkwetanti biex jigverna dan il-pajjiż. Kif jista' jkun Robert Abela li jaf illi għaliex huwa dajjef u tilef il-kontroll tal-partit li jidher li għandu partiti ħajġekjat. Ħajġekjat minn persuni jew persuni li jridu jagħmlu li jridu bih u għax huwa dajjef qed jispiċċa ikkontrollat. Ifisser huwa ċar li Robert Abela ma jistax ikun il-Prim Ministru illi jista' jibgħat direzzjoni fejn dal-pajjiż għandu bżonn imur. Tkellem ukoll dwar il-pjaga tal-għoli tal-ħajja fejn huwa evidenti li Robert Abela tilef il-ġlida kontra l-għoli tal-ħajja għaliex il-prezzijiet qed jolew ġurnata wara l-oħra. Dan fil-waqt li fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex tkun indirizzata l-għoli tal-ħajja fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata kif ukoll li jkun hemm fond nazzjonali sabiex tingħata l-għajnuna l-importaturi u l-esportaturi. Rridu anke nkomplu anke nweldu s-soluzzjonijiet. Nibqgħu nitkellmu dwar il-kriżi kbira li hemm fil-qasam tas-saħħa l-għoli tal-ħajja. Anke f'Għawdex diversi nies ikellmuk dwar kif kuljum imorru jixtru u kuljum isibu illi saru u sabu prezzijiet aktar għoljin. U nies jgħidulek ma nistawx ma nifilħux għal din l-għoli tal-ħajja. Evidentement qed jifhmu illi l-gvern tilef anki hawnhekk l-aġenda u l-ġlieda kontra l-għoli tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni hekk kif qal Robert Abela qed jixxaħħaħ mal-għalliema tant li dan huwa settur ieħor f'pajjiżna li spiċċa arkub teħ. L-edukazzjoni hija pilastru ewlieni fil-politika tagħna fejn hu evidenti li l-gvern qed jixxaħħaħ mal-għalliema qed jixxaħħaħ mal-edukaturi mal-ħaddiema fil-qasam edukattiv u dak ifisser li ma jridx jibqa' jinvesti fl-edukazzjoni ta' wliedna. Ħanibqgħu aħna lek partit mhux biss nitkellmu dwar dan imma wkoll li nkomplu nuru li nistgħu nkunu aħna biss il-partit li għax nemmnu fl-edukazzjoni, li għax nemmnu f'wliedna bħala l-unika riżorsa f'dan il-pajjiż li rridu nibnu mhux biss kejjel aħjar imma nkomplu nsaħħu lill-edukaturi tagħna u l-qasam edukattiv. Bernard Grech tkellem ukoll dwar is-settur tas-saħħa fejn qal li hemm bżonn ta' rinnovar fl-isptar San Luqa fil-waqt li jeħtieġ jinbena sptar ġdid f'Għawdex, proġetti li Vitals u Stewart ingħataw il-miljuni għalihom u li qatt ma wettquhom. Intant wara dawn iż-żjarat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech attenda għal attività soċjali li ssir kull sena fix-xahar ta' Jannar għall-Lawċin. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat minn martu Anne-Marie Grech, mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Calascione u mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' deputati nazzjonalisti flimkien ma' kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli kif ukoll membri li jiffurmaw parti mill-kumitati lokali.